Spjegazzjoni għal waiver din kienet it-talba ewlenija li saret waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Konrad Mizzi u s-Segretarju Parlamentari Chris Fern. Saqsew għaliex b'daqqa ta' firma nies mill-aħħar Amministrazzjoni Nazzjonalista ħelsu lil skanska u kuntratturi oħra Maltin minn kull responsabilità brabta mal-bini tal-isptar li ma bini sewa l-miljuni lil poplu Malti. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern qal li bil-35 miljun li se jintużaw biex titranġa s-sitwazzjoni ta' konkos inferjuri se tanbena ċentru ġdid tal-onkoloġija. Ingħad li l-ispiża tista' saħansitra ġġib il-50 miljun euro. Konrad Mizzi u Chris Fern staqsew jekk Amministrazzjoni Nazzjonalista kienx ħadet parir tal-Avukat Ġenerali jew inkella kienx deċiżjoni purament politika li jiġi ffirmat il-waiver. Il-Ministru Mizzi staqsa fejn marret id-differenza fil-prezz meta ntuża konkrit ferm orħos minn dak li għalih tħallsu flejjes kbar. Staqsa kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jista' jiżżufjetta u jgħid li l-isptar s'issa għadu ma ġġarrafx. Il-Ministru talab ukoll l-opinjoni ta' Tonio Fenek li kien Ministru u Chairperson tal-Mater Dei Steering Committee u f'intervista ma' ġurnal lokali qal li ma kienx sorpriż li ma setgħux jinbnew aktar sulari fuq Mater Dei. Staqsa jekk l-eks Ministru għas-Saħħa Joe Kassar kienx jaf b'dak li kien ġie ffirmat. Fuq kollox il-Ministru qal il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Brian St. John għandu jitlob skuża. St. John kien jaħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u mbagħad kien appuntat Acting Chief Executive Officer tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi meta ġie iffirmat il-waiver. Id-dokumenti li fihom hemm il-waiver instabu moħbija ġo sejf u ħarġu biss għad-dawl tax-xemx meta St. John ma baqax jaqdi l-istess kariga. Fi kliem is-Segretarju Parlamentari Chris Fern, il-poplu Malti għandu raġun ikun irrabjat.